Irridu naraw il-mina bejn Malta u Għawdex hemmx verament bżonna, stqarr il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt intervista li kellu fuq l-istazzjon tiegħu il-Ħadd filgħodu. Dan għalkemm saħaq li l-konnettività bejn Malta u Għawdex hija kruċjali. U allura ejjew naraw sewwa llum mhux biss jekk hix l-aħjar soluzzjoni ma wkoll naraw jekk verament hemmx bżonna u jekk hemmx soluzzjonijiet aħjar. Il-Ħadd filgħodu Dr. Bernard Grech reġa' qajjem id-dubji dwar jekk il-mina bejn Malta u Għawdex hemmx bżonna. Dan għalkemm fid-dokument ta' qabel il-budget maħruġ ftit tal-ġimgħat ilu mill-istess partit li jmexxi jisħaq li l-proċess tal-mina permanenti bejn Malta u Għawdex ikun komplut. Xi ħaġa li nnota wkoll il-Prim Ministru Robert Tabela fid-diskors li għamel b'replika għall-budget. Fuq il-permanent link tafu xattu ħanaqra. Ħalli żgur ma nisbaljax. The continuation of the permanent link project between the two islands. Jiġifieri ftit tal-jiem għallulna li jrid ikun hemm il-kontinwazzjoni tal-proġett tat-tunnel bejn Malta u Għawdex. Intant fi stqarrija l-Partit Laburista innota l-inkonsistenza tal-oppożizzjoni fuq il-mina bejn Malta u Għawdex, proġett li mhux biss ivvutat favorih l-Oppożizzjoni Nazzjonalista iżda wkoll kien wiegħed elettorali tal-Partit Nazzjonalista. L-istqarrija temmet tgħid li mal-oppożizzjoni ma tafx fejn int, filwaqt li ma' dan il-gvern mhux biss tkun taf fejn int, iżda joffri wkoll tama u serħan il-moħħ. Fl-intervista għal darb'oħra reġa' ammetta li d-diskors li għamel fil-Parlament it-tnejn b'replika għal budget ma kienx kollu tiegħu, iżda kien hemm nies oħra warah. Stqarr li d-diskors kien tiegħu biss għax qraħu. U qed ngħid kull darba edna. Id-diskors kien tiegħi għax jiena qrajtu. Qiegħed niddelega iktar. Jiena bniedem illi kif diġà qed anke fil-qasam tal-idejat tal-politika xejn ma jibda u jispiċċa minni. Ftit tal-jiem ilu wkoll fuq programm fuq l-Istazzjon Nazzjonali, Bernard Grech kien stqarr li d-diskors kien ħallih f'idejn grupp ta' persuni u li għalhekk kien iddelega x-xogħol tal-kitba tad-diskors tiegħu. U iva jien kelli tim ta' persuni li jiena nafda, tim ta' persuni li ġew bi kwantità li jridu jgħinu lili u lill-partit biex jiżviluppa ruħu biex jimxi l-qudiem u jiena fdajthom u ddelegajt biex flimkien jiktbu partijiet tal-budget. Magħhom imbagħad jiena jiena ktibt ukoll partijiet. Fl-intervista Bernard Grech stqarr ukoll li gvern Laburista f'7 snin m'għamel xejn fil-qasam tal-akkomodazzjoni u għalhekk ħafna nies pajjiżna ma jistgħux illum jixtru djarhom. Fil-qasam tal-akkomodazzjoni ma għamel xejn, jew jekk għamel veru ftit li xejn. Dan jikkuntrasta bil-bosta ma' statistika maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li wriet li f'7 snin l-att ta' familji sidien ta' djarhom kiber b'26.5%. Dan hekk kif fuq medda ta' 7 snin kien hemm żieda ta' 31,704 familji li kienu sidien ta' djarhom. Ikompli jikkontrasta ma' l-istqarrijiet ta' Grech il-fatt li l-istatistika semmi kif l-2019 kienu 78% tal-familji li stqarrew li l-ispejjeż fuq id-djar mhuma tal-ebda xkiel.